Kull sena infittxu da LENOVO Yoga Book, għax dejjem kull sena javvanzaw fiha u qed jagħmluha iktar ngħidu hekk bit-teknoloġija tal-lum ma l-kunċett jibqa' l-istess. Din is-sena għandu dual screen, tnejn li huma touchscreen. Wieħed huwa screen tradizzjonali li aħna nużaw biex nużaw il-Windows, l-ieħor huwa bażat fuq it-teknoloġija tal-e-ink. Teknoloġija li nużaw l-iktar dawn l-e-book readers li tista' taraħ perfettament fid-dawl għax huwa tip ta' screen li iktar ikun hemm dawl iktar taraħ aħjar, f'dan il-każ jista' jintuża bħala keyboard kif qed naraw hawnhekk, jew inkella tista' tużah biex tpinġi jew inkella anki tieħu noti. L-idea hi li tużah bħala laptop tradizzjonali hekk u bil-keyboard fuq l-iskrin u tista' tagħżel kull tip ta' lingwa ta' keyboard li tixtieq inti mingħajr m'hemm bżonn tbiddel fiżikalment il-keyboard, jew inkella tużah biex tpinġi, tista' tpinġi fuq dan is-screen kif ukoll fuq is-screen ta' fuq għax it-tnejn li huma touchpads, jew inkella ddawwarha totalment u da jiġi bħala screen fejn tista' taqra l-e-books jew ukoll tieħu noti jew tpinġi u da jiġi qisu tablet. Qisu għandek kważi 4-in-1 device jekk kelli nagħmilhom devices separati. Għandek e-book reader jekk trid biex taqra l-kotba bl-ink li hija vera komda l-line A. Għandek laptop tradizzjonali u qed tuża it-tieni screen bħala keyboard. Għandek tablet, darba inti iddawwarha totalment u tista' tużah bħala tablet mode jew inkella tista' tużah bħala drawing pad biex inti tista' tagħmel xi sketches u jiġu sejvjati fiha. Kollox jaħdem bis-sistema tal-Windows u anki bħala processor għandu processor normali li huwa 7th generation Intel processor, għandu inbuilt hard drive, RAM, ġifieri huwa laptop tradizzjonali u kollu huwa world's lightest dual display laptop u xi ħaġa ħelwa meta tiġi biex tiftaħha kull m'għandek tagħmel tħabba darbtej fuqu u jinfetaħ ħalli tkun tista' tużah.